Bħala ċittadin ċivilizzat, tabib u politiku ma nistax ma kunx preżenti fiċ-ċelebrazzjoni għal-ħajja avolja kien hemm min issuġġerixxa kontra. Hekk qal il-President ta' Malta George Vella fil-manifestazzjoni favur il-ħajja mill-konċepiment organizzata mill-Malta Unborn Child Platform fl-okkażjoni ta' Jum il-ħajja. Jiena dejjem nibda bil-fatt li l-kelma abort nipprova nevita ma nitkellem fuq il-qtil tat-tarbija fil-ġuf. Ħalli nifhmu eżatt il-gravità ta' dak li nitkellmu fuq. U dejjem nargumenta fuq il-fatt li minn fejn jiġi da dritt illi xi ħadd jiddeċiedi li dik il-ħajja uqtala. Il-President ta' Malta nnota kif ġustament illum kulħadd qed joħodha kontra l-pina kapitali għal kriminali, iżda mhux kulħadd qed jirrikonoxxi li l-abort u l-pina kapitali għat-tfal. Qal li dawn huma anomaliji li ma jifhimhomx u li jsaħħu l-pożizzjoni tiegħu kontra dan il-qtil ta' tfal. Għax l-abort u qtil u l-qtil jibqa' qtil isir fuq min isir. Qed titkellmu fuq qtil. Issa toqgħod bidem ta' 50 sena li jkun għamel jienna f'atroċitajiet illum laqas li kundannaw għal-mewt għaliex kulħadd kontra l-pjena kapitali. U dik il-povra tarbija li tiżviluppa hemmhekk li m'għamlet xejn tiġi kundannata għal-qtil. George Vella enfasizza l-bżonn li ż-żgħażagħ tagħna jibqgħu jiġu edukati b'messaġġi favur il-ħajja għax din mhijiex kwistjoni ta' reliġjon iżda ta' etika li l-ħajja m'għandha qatt tinqatel għal xejn b'xejn. Sa dan it-tant fil-bidu tal-jum 20 ta' persuni mxew minn bib il-belt sa qudiem il-Konkatedral ta' San Ġwan biex ikomplu jxerdu l-messaġġ favur il-ħajja. In-nies preżenti kienu akkumpanjati mill-grupp tal-Iskawts ta' Żebbuġ. Fl-istess jum ħareġ ukoll sondaġġ xjentifiku li jikkonferma kif il-maġġoranza assoluta tal-Maltin u l-Awċin huma kontra l-abort. L-istħarriġ tal-Media Today juri li 85% tal-Maltin huma kontra l-abort għalkemm iż-żgħażagħ u dawk b'edukazzjoni terzjarja għandhom tendenza akbar li jkunu favur.